tilwima bejn żewġ uffiċjali tal grtu tiegħu spiċċat il-qorti 24 sija wara li seħed fil-bini tal-istess entità fil-Belt. Sandro Ketkuti uffiċjal fih il grtu tiegħu kien mixli battenta taqtil fuq Vince Farrugia, id-direttur ġenerali tal grtu Il-kasseħ il-ħamis wara nofsinhar. Ketkuti wieġeb mhux muxħati tal-akkużi li huwa sawwat weġġa' serjament u weddet li joqtol lil Farrugia. L-ispettur tal-pulizija James Gregg għal fil-orti li mill-istħarriċ jirriżulta li kettkuti għamel disajn minuta jistenna barra l-uffiċċju ta' Farrugia. Wara li daħal fl-uffiċċju ta' farruġa, it-tmien persuni oħra li kienu fil-post sema bostajja tu storbju. Meta daħlu fl-uffiċċju sabu l Ketkuti sawat l-farruġa. Id-direttur ġenerali tal grtu kien jidher malart mal-art biddem ħireġ minn rasu. L-ispettur Grek u jgħid li kellhom jintervjenu tliet persuni sabiex Ketkuti ma kompliċi sawat lil farruġa Ketkuti nstama jeddet li joqtol lil farruġa L-avukati difensuri ta' Ketkuti, Manuel Malija, Arter Razzoppardi u Edward Grek, spiegaw kif il-klienta ma kellu lebda rekord kriminali, fil-waqt li fkas li ma jenatax libertà provizoria, kill-est Hauserrest. house arrest. Il-prosekuzzjoni ma taċċ il-libertà provizoria li ketkuti fil-waqt li l-Magistrat Lorenz Quintano id-deċida li l-akkużat għandu jibqa fil-kustodja tal-Pulizija. Intant fkas separat il-Maġistrat Lawrence Quintano ma sabx ħati lil Joseph Fenek, magħruf bħala Zepp il-ħafi li f'April ta' disa snin ilu froda lil koppja Karmel u Helen Galia fuq proprjetà marrat. L-allegat frodi kien jammonta għal 35.000 euro il-kas seħmet għal-kopja għalja provdew li l-fenek b'35,000 35000 euro għara li kienim mwijed beħta propjeta l-għura fl-2001. Fil-qorti kien zberat li l, f f -l, l sar permezz ta' firma, izda ma seta jiseħi trasferiment komplut ekki fil-propjeta kienet mikrija min il-gvern. Matul is-sentenza l, l maġistrat Quintano spiega kif id-dejn ta' fenek mal-koppja Galja huwa ċivili u skont il-liġi dan it-tip ta' din mhux meqjus bħala frodi. Is-Supretendent Aleksandra Mamu mexxiet il-prosekuzzjoni bi Franco De Bono u Marion Camilleri jidru bħala avukati difensuri ta' fenek.